Ftit tal-jiem wara li Roberta Metsola għażlet lil Brussell fuq Malta u l-Partit Nazzjonalista, id-Deputat Nazzjonalista Beppe Fenek Adami ikkonferma li min se jkun qed jiġi elett bħala kap mhux se jkun tal-ewwel preferenza. Saħaq dan mal-ġurnalisti barra l-Parlament fejn b'ton ironiku qal li kulħadd għandu jonora r-responsabbiltajiet tiegħu. Iżda la darba Metsola m'għamlitx dan, issa se jkun hemm xi ħadd għat-tieni għażla tad-deputati. M'għandix dubju jkun hemm kandidati oħra li Diżappuntat. One News staqsa wkoll id-Deputat Nazzjonalista Bernice Bonello dwar dan li bil-fixla ammettiet li l-prijorità ta' Metsola hi Brussell u mhux Malta. Bil-Partit Nazzjonalista spiċċa kellu jaċċetta. Dik hija deċiżjoni li ddeċidiet li tara li għalija hija priorità bħala minn aspett ta' Brussels. Id-deputata Claudette Buttigieg min-naħa tagħha saħqet li wara li ħallit lil Partit Nazzjonalista fuq ix-xwiek u bit-tama li tiġi kap tal-partit, Metsola iddiżappuntat lil kulħadd. Nixtieq li ma kienx hekk. Sa dan it-tant id-deputat ta' żmien Gonzi PN Karmi Fsud Bonnici qabel ma' deċiżjoni ta' Metsola li tabbanduna lil partit tagħha fil-ħin ta' kriżi u sostna li d-deċiżjoni ta' Grek li jirriżenja jista' jkun li kienet taġi tal-partit imma jista' jkun li ma kienitx. Dan f'indikazzjoni li riżenja issa ta' Grek saret biex tikkomprometti il-pjani li kellha Metsola għal futur tagħha fil-politika lokali. Jista' jkun illi jkunu vera hekk u jista' jkun illi ma jkunux.